Fl-aħħar 24 siegħa nstabu 233 każ ġdid ta' COVID-19 f'pajjiżna, filwaqt li fiequ 161 persuna oħra. B'hekk in-numru ta' każi attivi issa tala l-2881. Fortunatament, fl-aħħar sigħat ma rajna l-ebda vittmi tal-virus bit-total ta' mwiet jibqa' dak ta' 730. Minkejja żieda sostanzjali fil-każi attivi f'pajjiżna, il-Ministeru tas-Saħħa qed jibqa' fil-muta dwar is-sitwazzjoni eżatta bin-numru ta' pazjenti pożittivi għall-virus fl-Isptar Mater Dei iktar ma jmur iktar qed jiżdiedu. Skont dejta li ġiet ippubblikata miċ-Ċentru Ewropew għall Prevenzjoni u l-Kontroll tal-Mard fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet, ir-rata ta' dħul fl-isptarijiet żdiedet bit-triplu, tant li kien hemm 50 pazjent pożittiv għal dan il-virus, b'nofshom għandhom xi sintomi. Intant bħalissa l-awtoritajiet tas-saħħa qed jagħmlu sforz sabiex iħeġġu lil dawk kollha li għadhom ma ħadux it-tieni doża tal-booster. Dan qed isir permezz ta' ittri illi se jerġgħu jintbagħtu l-ġimgħa d-dieħla lil dawk kollha li ma resqux il quddiem biex jitlaqmu bit-tieni doża tal-booster. Nhar il-Ħadd kien l-ewwel darba f'xarejn li każi ġodda ta' COVID qabżu it-300. Dawn iċ-ċifri ma jinkludux il-persuni kollha li għamlu self-test u li ma rrappurtawx lill-awtoritajiet.